Dan il-post l-istorja tiegħu bdiet meta ġentlom Ingliż kien li kien jismu John Hookham Frere, the Right Honourable John Hookham Frere, ġie qgħod Malta ħabba s-saħħa tal-mara tiegħu. Illum se nagħtu ħarsa lejn l-istorja affaxxinanti ta' Villa Frere, simbolu uniku ta' ħajjet in-nobli f'Malta fi żmien il-Kuruna li llum toffri ambjent naturali mill-aqwa lil kull min iżura. Huma ġew joqogħdu flimkien ma' oħtu hawnhekk Villa Frere fl-1821 u sfortunatament fl-1831 il-mara tiegħu mietet. Fl-1837 beda jibni Villa Frere, il-villa nfusa u l-kumplament tal-ġonna. Wara l-mewt tiegħu il-dar ġiet moddija għal xi inkwilini wara l-mewt tiegħu u mbagħad kienet ittieħdet minn Count Rosario Messina li taħħal it-tifla tiegħu Giuseppina u r-raġel tagħha Captain Edward Price u għamlu 47 sena joqogħdu f'daw il-ġonna. Aħna bħala grupp ta' volontieri nkunu hawnhekk is-sibtijiet filgħodu ġeneralment u kemm jiena u kemm missieri niġu kuljum, inqattaw ftit ħin kuljum hawnhekk u x-xogħlijiet huma kemm xogħol fil-ġnien, tisqija, tindif, u mbagħad hemm xogħlijiet oħra ta' manutenzjoni u restawr li dawk huma dejjem kontinwi. Ħabba s-sensittività tal-ġnien innifsu u l-valur storiku li għandu l-post, l-impatt tan-nies jista' jkun ta' detriment. Allura aħna waħda mir-raġunijiet li niftu darba fix-xahar barra li għandna nuqqas ta' volontier li jista' jkunu hawnhekk kuljum hija biex inżommu il-post f'kundizzjoni kemm jista' jkun naturali u ma nagħmlux ħsara iktar milli ġrat lill-post. Aħna kif ukoll flimkien ma' Heritage Malta l-għan tagħna huwa li dan il-post ikompli jiġi preservat u restawrat, kif ukoll tal-villa nfusa l quddiem jekk il-bambin irid u jsiru attivitajiet kulturali f'dan il-post u jitgawda mill-pubbliku ġenerali. Għal aktar informazzjoni aħna għandna Facebook page u Facebook group Friends of Villa Frere fejn il-pubbliku jista' jidħol u jara updates li nkunu aħna li nagħmlu regolarment fuq dan is-sit tagħna.